Fl-aħħar 10 snin kien hemm 8,000 student li tħarġu f'korsijiet mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi. L-istudenti speċjalizzaw f'diversi livelli, minn ċertifikati jew diplomi għal korsijiet terzjarji u post-terzjarji. Waqt it-tnedija tal-prospektus għal korsijiet tal-2024-2025, il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech qal li l-istudenti li jiggradwaw jirċievu medja ta' 7 offerti għall-impjiegi ma li jlestu l-kors. Tant imbagħad tkun biss kwistjoni ta' kif jinnegozjaw l-aħjar pakkett finanzjarju u li żjed kundizzjonijiet adattati tax-xogħol. Is-Sur Fenech qal li l-ITS joffri firxa ta' korsijiet li qal qed ikomplu jsaħħu l-kredibilità tal-istitut anki barra minn Malta. Parti dar rikonoxximent li ħadna minn daw panel ta' auditors barranin. Illum il-ġurnata għandna institutions ta' fama mondjali li qegħdin japproċċjawna biex jikkollaboraw magħna. U dan ovvjament jagħti opportunitajiet kbar lill-istudenti tagħna u li at the end of the day aħna għalhekk nagħmlu da kollu, aħna nagħmlu da kollu biex igawdi l-istudent. L-istudenti qalu li fost l-aktar li jsibu li huwa l-iskambju ta' esperjenzi barra minn Malta u l-opportunità li jaħdmu ma' wħud mill-aqwa lukandi madwar id-dinja. Hawnhekk qalu li dawn esperjenzi għenuhom jikbru fuq livell personali u anke biex isaħħu t-taħriġ tagħhom fuq is-suġġett. Laura Spiteri għamlet sena taħdem fl-Irlanda, tajt li l-esperjenza faċilitat il-mod kif mit-teorija tgħaddi għall-prattika fuq il-land tax-xogħol. Jien għamilt sena internship fl-Irlanda, kont naħdem bħala reception u anka fir-reservations, għenitni ħafna bħala persuna biex nikber. Jessica Mizzi li minn studenta l-lumi għal-lettur fl-ITS stajt li l-esperjenza taħħa f'Londra xprunata biex tiqpa tavvanza. Jena għedha f'pożizzjoni li nista' nikbi tagħhom u ngħinhom iktar l-qudiem fil-karriera tagħhom. U Sean Golent illum jaħdem fil-marketing. L-għamma l-internship ma' l-MTA Malta Tourism Authority ġewwa Londra. Kienet esperjenza fej bidlit li ħafna il-mod kif inħares lejn l-industrija tat-turizmu. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo qal il-kurikulu tal-ITS qed ikompli jissaħħaħ sena wara oħra u l-istituzzjoni qed tevolvi ma' żminijiet biex twieġeb konkretament għal dak li tirrikjedi l-industrija.